Malta se twettaq 11 il-proġett taħt it-tielet sejħa tal-istrument ta' appoġġ tekniku li huwa programm tal-Unjoni Ewropea. Dan tħabbar mill-Ministeru responsabbli mill-Fondi Ewropej li qal li minn dan il-programm pajjiżna se jingħata għajnuna sabiex jimplementa proġetti relatati mar-riformi fl-istrateġija politika u mal-amministrazzjoni pubblika. Dawn jinkludu 8 proġetti li se jitwettqu direttament mill-Gvern Malti u 3 proġetti li se jitwettqu bi sħubija bejn l-awtoritajiet Maltin u stati membri oħra tal-Unjoni Ewropea biex jindirizzaw prioritajiet u bżonnijiet komuni. Fost il-proġetti approvati hemm it-tisħiħ tal-konformità tat-taxxa, l-iżvilupp ta' strateġija nazzjonali għall-akwakultura sostenibbli u l-implementazzjoni ta' pjantazzjoni ta' reorganizzazzjoni tas-settur ġudizzjarju. Dan il-programm tal-Unjoni Ewropea jipprovdi għarfien espert tekniku infassal apposta għall-Istati membri biex ifasslu u jimplementaw ir-riformi anke dawk li taffu il-konsekwenzi ekonomiċi u soċjali tal-pandemija. Il-Ministru responsabbli mill-Fondi Ewropej Silvio Xkembri għal il-Fondi Ewropej qed jgħinu lil pajjiżna b'mod finanzjarju fuq ta' proġetti umanitarji, infrastrutturali, soċjali u ekonomiċi. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Chris Bonnet irrefera għall-impenn tal-Gvern li jwettaq dawn il-proġetti bilan li tissaħħaħ l-amministrazzjoni pubblika fost l-oħrajn. Qal li dan jgħin lil pajjiżna jinvesti sabiex is-servizzi pubbliċi ikunu ta' kwalità aħjar u biex it-tkabbir ekonomiku ikun sostenibbli.